Wara nofsinhar il-pulizija ġew infurmati li seħħew żewġ hold-ups, wieħed f'Birkirkara u ieħor f'Ħaltarxin. Il-hold-up seħħew għal-ħabta ta' 3:15 ta' wara nofsinhar fejn f'Ħaltarxin raġel mammat daħal f'ħanut fi triq Santa Monika barma li taqtaw bil-ponta. Filwaqt li f'Birkirkara il-każ seħħ fi triq in-Naxxar meta persuna jew persuni daħlu f'ħanut li kien magħluq iwettqu serqa. Dwar il-hold-up ta' Ħaltarxin, il-pulizija qalu li l-ħalliel daħal fil-ħanut tal-merċa, ħataf il-cash register u telaq minn fuq il-post b'vettura wara li wettaq is-serqa. F'dan il-hold-up mar jirriżulta li weġġaħat għajr li xi ħaddiema tal-ħanut sofrew xokk. Mill-banda l-oħra, fil-hold-up li seħħ f'Birkirkara, il-ħanut jirriżulta li kien magħluq. Skont il-pulizija, il-ħalliel kisser ħġieġa biex seta daħal fil-ħanut li kien magħluq u aktarx weġġa fil-proċess li kisser il-ħġieġa. Anke f'dan il-każ il-ħalliel ħataf il-cash register qabel ħarab minn fuq il-post. Fiż-żewġ każijiet fil-post issejħet l-għajnuna tal-pulizija filwaqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.